Jina bdejt mill-fissazzjoni fil-pasturi u dejjem xtaqt li daw il-pasturi intihom il-ħajja, intihom iktar fej jistgħu jimirħu u bihom noħloq storja nifisha. Ovvjament, Presepju jinbeda l-ewwel bħala sketch. U mbagħad nibdew ix-xogħol innifsu. Jiġifieri l-lejer ta' injam huwa il-base huwa injam. Specifikament dal-Presepju inbena b'layers ta' expansion foam u ġablu. Apparti li jkollna il-pastur, naraw kif ħanna nkanamlu l-kompożizzjoni tal-istorja tiegħu. Li il-movement, il-flow tal-Presepju nnifsu tigwidak għal f'dan il-każ il-grotta tal-bambin. Użajna wkoll dal-idea tal-hierarchy. Hawnhekk għandek il-higher class kif tiġi fin-nofs għandek il-persuna li trid tipproduċi u mbagħad fuq għandek the common people. Nibża li qed ngħixu f'dinja tant maġla li ma baqax nies li għadhom jippruvaw jagħmlu dan it-tip ta' xogħol tal-idejn. Biss aħna tal-J&J ħankunu dawk l-ewwel grupp żgħir li ħankomplu milli nistgħu biex din it-tip tard tibqa' tirrenja u jalla l-qudiem ikun hawn ħafna iktar nies bħalna wara dan il-filmat.